Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-kol. Ġesu illum ixebbaħ din il-laqa tagħna miegħu ma' festa li hija rigal, partikolarment ir-rigal li Ġesu jrid jagħti l-kull wieħed u kull waħda minna. Waqt li nitolbu għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju, ejjew nippreżentaw lill-Omna Marija biex tressaq quddiem Ġesu l-intenzjonijiet ta' kull wieħed u kull waħda minna, ta' kull familja, partikolarment ta'kom mill-qrib jew mill-bogħod, far twelidna jew lilin minn xtutna li qegħdin titolbu magħna permezz tal-mezzi soċjali tal-komunikazzjoni. Ħuti nitolbu maħfra mid-dnubiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem u bl-emin billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqadsa Marija dejjem Verġini, l-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti jitolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-oli tas-smewiet. Min karira tajja. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieb. Nroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf Alla bin il-Missier. Titneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-oli Ġesu Kristu ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Atina o Alla li tista' kollox, li bil-grazzi tiegħek matul ħajjitna inġibu ruħna kif jixraq lil dawk li jieħdu sem fil-festa li int ħejjejtilna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajja. Jagħmel il-mulej tal-eżerċiti għal popli kollha fuq din il-muntanja, mejda bi kelfin, mejda b'imbejjed ħelwa, b'laħam imsemmen bil-mudullum u imbejjed fini. U jċarrat minn fuq din il-muntanja il-velu li kien jagħti wiċċ il-popli kollha, għata li kien jaħbi kollha kemm huma l-ġnud. Jaqret il-mewt għal dejjem, jixxotta sidi l-mulej id-dmuħ minn fuq kull wiċċ u jħassar l-għajb tal-poplu tiegħu minn wiċċ l-art kollha, għax il-mulej tkellem. U dakinhar jgħidu, dan huwa Alla tagħna, fih it-tamajna li salvana, dan hu l-mulej li fih it-tamajna, nifirħu nitennew bis-salvazzjoni tiegħu. Għaxit il-mulej tinżel fuq din il-muntanja. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien. Nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Il-mulej u r-rajt tiegħi xemm ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqedni. Ħdel l-ilma fejn nistrieħ joħodni. Emmu irrejjaqni, ngħidu flimkien. Nammar f'dar il-mulej sakemm ndum ħaj. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wiet podlam ma nibżax mill-ħsara
għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwansuni ngħidu flimkien. Dar il-mulej sakemm indum ħaj. Int ħejji mejda għalija quddiem l-dewwa tiegħek. Biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Ngħidu flimkien. Nagħmar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Miegħi iva jimxu t-tieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti u nagħmar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Ngħidu flimkien. Jekk jogħġobkom noqsor. Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lil Filippin. Ħuti, naf ngħix fil-aks u naf ngħix fil-ġid. Kollox drajt u noqgħod għal kollox, ix-xaba u l-ġuħ, il-ġid u l-aks. Għal kollox niflaħ bis-saħħa ta' dak li jqawwini. Għamiltu sewwa ħafna meta qsamtu miegħi dbatijieti. Jimliekom Alla tiegħi b'kull ġid fil-ħtieġa tagħkom, skont l-għana tal-glorja fi Kristu Ġesu. Lil dan Alla u missierna, glorja għal dejjem ta' dejjem, Amen. Il-kelma tal-mulej. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wieqfa għall-Evanġelju. Alleluja. Alla ta' Sidna Ġesu Kristu, il-missier tal-glorja, jagħtikom spiritu ta' għerf biex tarfu x'inhi it-tama tas-sejħa tagħkom. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien, il-qassisin il-kbar u x-xjuħ tal-poplu Ġesu reġa' qabad ikellimhom bil-parabboli. Qalilhom: is-saltna ta' smewiet tixbaħ lil wieħed sultan li jagħmel festa għat-tieġ ta' ibnu. U bagħat għall-mistednin mal-qaddejja tiegħu biex jiġu għall-festa, imma dawk ma ridux jiġu. Reġa' bagħat qaddejja oħra u qalilhom: ejdu l-mistednin, ara l-mejda tiegħi lesta. Il-barrin u l-oġiela imsemna diġà maqtula kollox lest, ejjew għall-festa. Iżda dawk ma tantx taw każ minn mar l-għalqa, minn għan-negozju u l-bqija qabdu l-qaddejja tas-sultan, żebilħuhom u saħansitra qatluhom. Is-sultan inkorla ħafna u bat lis-soldati tiegħu eret il dawk il-qattiela u ħarqilhom il-belt tagħhom. Imbagħad qal lill-qaddejja tiegħu: il-festa mħejjija, imma lil dawn ma kienx min jistedinhom għalija. Mela morru f'salib it-toroq u sejħu għall-festa l-kull min issibu. Dawk il-qaddejja ħarġu fit-triqat u ġabru l-kull min sabu ħżiena u tajba. U s-sala imtliet bin-nies għall-mejda. Mela jidħol is-sultan ħalli jara min kien hemm fuq il-mejda. U hemmhekk lemaħ wieħed li ma kienx liebes il-libsa għall-festa tat-tieġ u qallu: ħabib, dan kif tħaltaw? M'intix liebes għall-festa. Dak dbikkem. Imbagħad is-sultan qal lil dawk li kienu qegħdin iservu: orbtulu idejh u riġlejh u għadbuh il-barra fid-dlam. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tagħżiż ta' snien. Għax ħafna huma l-imsejħin imma ftit il-magħżulin. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Għal darba oħra Ġesu jgħat jistedinna biex nieħdu sehem minn rigal li jġib il-paċi fil-qalb tagħna. Hawnhekk ixebbħu mal-ferħ,
marbut ma' festa tat-tieċ li kienet se ssir u li għalija ir-raħal kollu waqaf biex ngħidu hekk għax kienet festa importanti. Kien hemm it-tieċ tat-tifel tas-sultan. U allura tistgħu timmaġinaw is-sejħa kienet għal kulħadd. Imma x'jiġri? Waqt li l-imwejjed kienu lesti imħejjija, is-sala kienet imħejjija biex tilqa' lin-nies. Min kien qed jipprepara u ħejja kollox, saħansitra kien hemm post għal kulħadd, jiġru 3 affarijiet. 3. Il-kamra, is-sala tibqa' vojta, ma ġie ħadd. It-tieni ħaġa. Ir-re jibgħathom fit-toroq. Issa li ma laqgħux l-istedina tiegħu u ħorġu fit-triqat, u ħorġu fil-pjazzezz. U l-aħħar ħaġa li iktar tolqotna x'in dak ir-raġel tbikkem jiġifieri is-summat. Għaliex mar fuq is-sultan u qallu kif tħallt li hawn? Dix libsa ġejt bija. Ħammorru bil-mod ħalli naraw x'irid jgħidli, x'irid jgħidilna li mgħallem tagħna Ġesu. L-ewwel ħaġa. Alla tant iħobbna li għal kull wieħed waħda minna ħejja post biex jieħu semm minn din il-paċi, minn dan il-ferħ. Jekk hawn xi ħadd minnkom qed jismana jew qiegħed hawnhekk u jħossu esklus mill-imħabba t'Alla, mhux vera. Alla li ħalaqni, imma qabel ħalaqni ħabbni. Jiġifieri li beda jħobbni meta jien ma kontx kapaċi nħobbu u bqajna sejrim din l-esperjenza. Imma billi lilna ħallilna fil-libertà nilqgħux l-istedina hawn qed iqabbilha ma' reception ma' festa tat-tieċ immurx jew le għax inti fil-libertà tiegħek tmurx għand Alla, tmurx il-ġenna jew tintilifx u x'hekk hemm l-għażla personali. Alla jħejjina u jħallina fil-libertà. U allura importanti l-istedinhom u din id-dar dis-sala baqgħet vojta. Issa x'in naraw il-knejjes tagħna ma rridux nixxukjaw irwieħna, imma ma rridux li jibqgħu vojta jew jiġu vojta. X'in inħarsu lejn l-entużjażmu tal-fidi biex immur qudiesa trid taqla f'wiedek. Tgħid illu li jidek, tkun għammittom, tkun rabbejthom sew u kollha tiġu b'din l-esperjenza kemm hu diffiċli fader. Donnu ħadd ma jrid jaf xejn illu. Edi t-tip ta' esperjenza. U x'nesperimentaw? Il-vojt. Is-sala baqgħet vojta. U d-dinja tibqa' vojta. Sakemm jien u int ma nħossux il-ħeġġa illi ma nħallux dak il-ħobs u l-imbit fuq l-artal. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħidnu bit-tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għal dil-festa tat-tieċ tal-ħaruf, ħalli ngħidlu ma jistħoqlix, vera, għax vera ma jistħoqlix, imma n-nies ma għadix tixxennaq. Le fader ma nitlifix qudies għal xejn. In-nies ma għadix imxenqat qarbin. Le fader ma nistax ngħix jekk ma nitqarbinx u nitqarben sew. In-nies mhix imħeġġa biex idduq dak id-demm. Id-demm ta' Ġesu li lilna salvana. U d-dar baqgħet vojta għax qalbna tista' tibqa' vojta u ngħidu bħal Sant Wistin, int ħlaqtni għalik. U qalbi ma ssibx paċi qabel tistrieħ fik. Int ħlaqtni għalik. U qalbi ma ssibx paċi qabel tistrieħ fik. Imma mhux biss is-sala baqgħet vojta. Reġabata għalihom, interessanti. Lil min ma jiġix Alla jerġa' jtih il-grazzja qabel ikun tard wisq. U aħna li qegħdin hawn di doqnija. U kollha nistgħu ngħidu anke bi-grazzja tal-Madonna ta' Pinu. Kontent li jent nersaq lejn Ġesu. Kontent li fejjaqtni.
kontent mamma tas-sema li ftaħtilna għajnejna biex nersqu lejn Ġesu. Kien hawn min kellu l-vizzju tad-da, kien hawn min kellu l-vizzju tal-infedeltà, kien hawn min kellu l-vizzju li jgħira għal dak li mhux tiegħu. It-nisa tal-oħrajn, l-oġġetti tal-oħrajn, l-eliqi tal-oħrajn, dawk li għandhom l-oħrajn. U tidħol lejra, u lejra ta' għamik. Allura x'jiġri? Dawn in-nies abbandunaw il-messaġġ. Anzi, hija qawwija din lil dawk il-qaddejja li marru jgħidulhom ejjew qatluhom. M'hemmx għalfejn nerġa' ngħidha. Tafu min huma l-qaddejja, stajt kont int om ta' familja. Għalaq ħalqek, moħħok fl-aqbut, għadek tmur il-quddies. Mhux hekk jgħidulna? Imma mbagħad jerġa' jibgħathom għand toroq oħra. Ma ġewx dawk? Donnu Alla ma jaqtax qalbu. Il-bniedem jaqta' qalbu minn Alla, imma Alla ma jaqtax qalbu minna u jerġa' jibgħat issa fejn toroq oħra. Interessanti kif Alla tagħna kapaċi jiftaħ toroq biex il-bniedem ma jintilifx. Kapaċi jwassal l-anġlu kustodju tiegħu u jgħid kelma ta' ġid u jintejt iltqajt ma' Alla f'dik it-triq. Meta jon kont mitluf fit-triq tad-dnub, meta jien kont mitluf u Alla ġisibni fit-triq tal-grazzja u rġajt lura. Kemm ngħidula grazzi l-Madonna ta' Pinu. Kemm ngħidula grazzi għal konverżjonijiet. Għax hija li toħodna għand Ġesu. Ma tridniex nibqgħu barra mill-festa tat-tieċ. Ma tridx li s-sala tas-sema f'dak il-post li ħejjilek jibqa' vojt. Għax jisemetu. Tafx qalilhom fl-aħħar ċena. Tħallux qalbkom titħawwad. Sejr inħejjilkom post. Biex fejn inkun jien, sejr inħejjilkom post. Biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. Allura qabel il-bib jingħalaq, jiġifieri ħajti, il-mumenti tal-grazzja għandhom bidu u se jkollhom tmiem. U din l-emerġenza u l-urġenza li jien nibda l-ħajti u nibda nħobb għax maħbub minn Alla. Nibda ninżel arkubtejja quddiem Alla u ngħidlu grazzi li ħfirtli, fejjaqtni, ikollok ħnina minni. Imma interessanti, mhux is-sala biss baqgħet vojta, mhux il-kuraġġ ta' dan Alla li joħroġ fit-toroq biex isejjaħ it-tajbin u l-ħżiena u hawnhekk jekk qagħdtu attenti. U din tittikana ftit, sejjaħ il-ħżiena qabel it-tajbin. Bħad-darba l-oħra, tal-aħħar sija ħallasom tiftakru għal-parabola daqs tal-ewwel u tgħid da kif jirraġuna. U jidħol is-sultan. U jsib il xi ħadd li ma jkunx liebes il-libsa tat-tieġ. Issa attenti aħna nistgħu ninterpretaw għal-libsa tal-Magħmudija u vera. Imma jiena nemmen li hemm toroq kif jgħid il-Konċilju Vatikan it-tieni. Li huma anonymous footsteps li bihom bniedem jista' jimxi wara Alla, jista' jimxi wara Ġesu. Dik nemmen fija. U dawn huma t-toroq il-ġodda. Ta' dik il-qalb li f'kuxjenza safja u vera l-kemm qatt ma semet bi Kristu tfittex il-verità. U jista' jkun illi dawn it-toroq qed juruna li xi nies tal-aħħar jiġu l-ewwel, tal-ewwel jiġu l-aħħar. X'inhi dik il-libsa? Mhux biss il-libsa tal-Magħmudija. Aħna għandna libsa komuni, dil-ġilda. Alla libbes l-Adam id-dem tagħna b'dan il-ġisem. U poġġa ir-ruħ għax Alla ħalaqna xbija tiegħu f'kull wieħed waħda minna. U għalhekk interessanti li naraw illum dal-ġisem imbiċċer. Mhux biss il-ġisem tal-Knisja f'dik il-libsa tal-Magħmudija. Illi aħna qattajnija u żbranajnija. Għasadna nifirħu bit-qarbin, bil-maħfra, nixxenqu għal dan il-ferħ. Min għalina li l-affarijiet tad-dinja se jimlew il-qalb. Imma min tilef lill-Alla tilef kollox u min sab l-Alla isib kollox.
Walek importanti jekk inħarsu lejn dan il-ġisem illum. F'dawk in-nies li qegħdin taħt gwerra. It-tielet gwerra dinjija b'ħafna biċċiet u ġieħ ta' ras kbir. Kif ma lbistix il-libsa tal-paċi? Din il-ġilda x'qed tinħaqar? Il-jasar, is-swat fil-familji tagħna. Għalfejn il-vjolenza domestika? Għaliex dawk li tisawtu lill-ommhom? Għaliex dak sewat il-martu? Jew qed jaħqru l dak ir-raġel? Dil-ġilda, dal-ġisem, did-dinjità li affiġnija taħt saqajna. Għalfejn il-passjonijiet bla rażan? Għalfejn il-pornografija b'suq tant maħmuġ? Għalfejn il-prostituzzjoni marbuta mal-ġisem ta' minnu l-iktar vulnerabbli jew fil-bżonn? Għalfejn? U nistgħu nibqgħu sejrin. Bad Ġesu jgħidilna ħalli ma nfarfrux minn fuq spallejna, għax ħafna huma dawk li huma msejħin u aħna qegħdin hawn. Imma ftit il-magħżuli. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jiena nemmen falla wieħed. Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissal mill-missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissal mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni sar bniedem. Salbuha lina. Bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li jum mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben. U tkellem f'fomm il-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika apostolika. Nistqar ma' mudija waħda għal maħfra ta' dnubien. Nistenna l-qawma mill-imwiet. Xi grazzja l-mulej tagħna, mhux biss għax ninsabu f'da s-santwarju għażiż. Imma x'aħna ġejna, anzi lqajna l-istedina għall-festa tat-tieġ. Ekkew nħallu l-ferħ ta' Alla jinżel f'qalbna, l-aktar meta bħalissa. Mhux biss se nitolbu għalina nfusna, imma t-talba tagħna minn dan is-santwarju toħroġ għal Papa Franġisku li sqfiet u l-lajċi miġburin miegħu biex is-sinodu ikompli f'sintonija mar-rivelazzjoni u l-kelma t'Alla u jagħti in-nifs u t-toroq ġodda fit-tiġdid li bihom il-bniedem tal-lum irid jasal għand Alla. Nitolbu. Ninsabu x-xukjati quddiem dak li rajna. Ix-xukjati għax id-dem tal-innoċenti qed jiġi l-iktar imxerret fl-art tiegħek Ġesu. L-art li semet dik il-kelma demmu fuqkom u fuq ulidkom. Ejjew nitolbu għal paċi f'din l-art, partikolarment is-sejħa li qed issir biex nhar it-tlieta li ġejja nagħmlu jum ta' sawm u talb għal paċi fil-Palestina, Iżrael, l-art imqazza. Nitolbu għad-devoti tal-Madonna li ġew illum f'dan is-santwarju. Ippreżentaw l-trabi tagħhom. Talbu għaliex m'għandhomx tama ta' fejqan. Ġew mill-bogħod għax jixtiequ jeħilsu minn xi vizzju. Ejjew nitolbu għal dawk in-nies li ġew hawnhekk u baqgħu fi-skiet għax qegħdin fid-dubju fil-qtieħ il-qalb. Ejjew resquhom għand il-Madonna mal-benefatturi ħajjin u mejtin, l-intenzjonijiet tagħna u bil-qalb ngħidula qaddisa.
Imbirek int mulej Alla tal-ħolqin kollu, għax fit-jubitek tajtna dal-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-art, xogħol il-bniedem, minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqin kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek. Frott tad-dilja, xogħol il-bniedem, minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej it-talba u l-offerti tagħna biex bil-qima li qegħdin nuruk fis-servizz tagħna ngħaddu għal post li inti ħejjejtilna fil-glorja tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq u niżżu ħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna, dejjem kullimkien inroddulek ħajr. Int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt għad-dinja. Battilna lil-ibnek il-waħdini biex jifdina. Rittu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra fid-dnub, biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni illi konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mulej mal-anġlu u l-qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek. Qaddis. Osanna. Qaddis tassew int mulej inti jilajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħata u minn rajh ibati għall-ħobs, raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi jinħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu bl-Ispirtu Santu biex ibiegħed kull ma jifridna. Jaqqadna ġisem wieħed lilna li qed nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej ftakar fil-Knisja tiegħek li hemm xerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba mal-Papa Franġisku. L-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-benefatturi mejtin ta' dan is-santwarju. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek.
ħenna għalina il-koll nitolbuk. Għati lilna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġin imqazzom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek u Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Namlu l-qalb intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna missier. ħobżna ta' kuljum matina, aħfrilna l-bibna, bħalma naħfru l-minuħati għali, id-daħalli. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tijak paċi fi żminna. Nkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull xorta ta' nkwiet, aħna u nistennew, nittamaw lejna u l-miġja tas Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, dak li qed l-Apostli qed tgħidu lilna. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, tħarix lejn dnubietna. Ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għad jaslim waqda li trid fija int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla, neħħi l-nubiet ta' dinja, ħenna li, ħaruf talla, neħħi l-nubiet ta' dinja. U lej Ġesu għamel li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tijek, ma tkunx il-kundanna tijek, iżda l-ħnina tijek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ġismi u ta' ruħi. Danu il-ħaruf talla, danu li neħħi l-nubiet ta' dinja, ħen jindawk mistiedna l-dilikla tal-ħaruf. Qarbina ta' xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija, li tinħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi li xjiena li naqgħod miegħek
ħeġġiġni bil-mħabba għalik biex bħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen.
u bil-wifqa u nirringrazzjaw lill-Alla bil-kelmiet tal-Madonna fil-Magnificat. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla s-Salvatur tiegħi. Is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddisu l-isem tiegħu. U wera l-qawwa ta' driegħu xerret il dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Mela b'kull ġid il-minu bil-ġuħ u l-lonja batom il-barra b'xejn. Bħalma wiegħed il-missirijietna b'risq Abram u nislu għal dejjem, glorja. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem, amen. Nitolbu. Fiċ-ċokontana mulej nitolbu l-kobor tiegħek biex bħal minti tajjixna bil-ġisem u d-demm imqaddes tibnek hekk tagħtina sem min natura tiegħu ta' Alla. Bi Kristus Sidna. Nitlob il-barka ta' Alla fuqkom bl-intenzjonijiet kollha tagħkom, kemm intom li tinsabu hawnhekk qrib, kemm dawk li qegħdin isegwuna mill-bogħod, u nfakkarkom illi s-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu qed jilqa l-appell illi sar mill-Patriarka Latin ta' Ġerusalemm biex nhar it-tlieta 17 ta' Ottubru, jum ta' sawm u talb għal paċi fl-Art Imqazza, billi hawnhekk fil-Knisja ta' Pinu fis-sitta jkun hawn adorazzjoni u rużarju u flambo, u fis-6:30 se jkun hawn qudiesa mill-Patri Franġiskan Marcello Ghirlando. Dan għal nhar it-tlieta li ġejja, jum ta' sawm u talb għal paċi. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.